Tu. Juventus Club Mor Karo, Juventus wieħed marmu xejn, għandu għanna li Josef hawnhekk. Josef l-ewwel ħaġa grazzi li ġejtu segwi l-logħba hawnhekk. Dokument in ġenerali tiegħek għal-bidu. Fimni, kienet logħba provajna nagħmlu l-aħjar li stajna. Kienet daqsxejn diżappuntanti mill-aspett ta' attakk. Kienet nieqsa mill-goals. Kien, fimni, prova jagħmel li seta' u kien xi daqsxejn f'inturat f'parti mill-azzjonijiet. Ovvjament mbagħad fraħna bil-gowl ta' Zenit fl-aħħar. Ekku, fem, il-gowl ta' Zenit fl-aħħar ifisser li ovvjament il-Juventus spiċċajna l-ewwel fil-grupp. Nifokaw daqsxejn iktar fuq il-logħba ġenerali l-ewwel ukoll. Illum rajna naħseb prestazzjoni tajba għajra xi ftit passi sisina ta' Bernardeschi wkoll. Il-maġġoranza tal-plejers naħseb kienu tajbin jiena. Forsi kien hemm dik il-ħaġa barra passi każin jew hekk jew qed forsi xtaqt tara ma rajtx il-lejla. Fimni, xtaqt nara forsi iktar l-Kaj Jorge, imma dak lista eżatti, dik hija ħasra. Fimni, kont forsi nilab iktar l-Dybala, kont naqelaw forsi iktar tar fil-partita, u ħadd gost li daħħal ukoll xi ftit żgħar, xi ftit plejers żgħar iktar tar fil-partita. X'taħseb ovvjament imbagħad mill-prestazzjoni ta' Morata daħal fuq Dybala, kienet ikollu prestazzjonijiet mhux daqshekk tajbin, x'taħseb il-prestazzjoni tiegħu il-lejla? Fimni, Allegri daħlu biex jipprova jsib it-tieni gowl, imma fortunatament ma rnexxilux. Fimni, ma nafx eżattament, ma nafx qed jippruvaw jagħmlu, però fimni, attakkanti ma tantx hemm fejn tagħmel bil-Malti. Fimni, b'dak li għandek xi tilab. Nista' nispera li f'Jannar forsi jġibu ponta oħra. Għax dik hemm bżonn. Artur, x'taħseb? Artur oġobni ħafna. Irrid iktar ħin bħala game time ġifieri meta jilgħab tajjeb ħafna. Sewa. Jekk kolli insaqsik jekk hemm xi tim li tixtieq li niġu miegħu issa, ovvjament għandna polza favorevoli, inverted commas favorevoli, jekk hemm tim anzi ma jgħidu mhux li tixtieq tiġbed, li tixtieq tevita għax anke. Ovvjament li tevita dejjem ukoll hemm il-PSG u ma naħseb li tqaltin li jfreġu kontriek mit-tieni postijiet. Il-bqija timijiet kollha li għaddew fimni Champions League di. Kif rajna, eżatt fis-snin li għaddew ġejna mażżar u xorta lajna ġifieri Champions League tagħmel differenza. Xi kultant naġi matem kbir aħjar fil-Champions League. Jien hekk nara. Mistoqsija, l-logħba li kontra Venezia, wejn nhar is-sibt li ġej. X'tixtieq tara minn ta' formazzjoni forsi minn ta' players li jilagħbu, hemm forsi lok għal bħalma rajna l-lejla forsi iktar minuti għal players żgħażagħ, x'taħseb li għandu jagħmel għalhekk? Jiena kieku ma nifograħiex fil-verità. Il-Venezia vera huwa tim żgħir, però jista' jaħseb. U qegħdin ħankun ewwel ukoll. Jiġifieri kieku xorta noħroġ formazzjoni tajba bl-ewwel 11 imqar bħalma labna kontra l-Ġenova, kienet formazzjoni tajba. U noħroġ b'issa formazzjoni ġifieri. Tajjeb. Imma nżid lill-Artur. Artur ħaqqu jilgħab kontra l-Ġenova. Ħaqqu l-konsistenza għax naħseb għaddu ma tanix ovvjament dik il-prestazzjoni, l-prestazzjoni li ridna għax bla konsistenza naħseb jiena. Eżatt, jifhimni ma tixtort. Ma tantx hekk jilgħab. Eżatt. Ħafna, grazzi Josef tal-li segwitu l-logħba tal-li tajna kummenti tiegħek, aħna narawkom nhar is-sibt li ġej kontra Venezia. Grazzi ħafna.